F'Mejju li ġej se titlesta l-estensjoni ta' San Vincenz de Paul li tinkludi l-binja ta' 4 blokok ġodda b'500 sodda. Il-proġett b'nefqa ta' madwar 30 miljun euro se jitlesta fi żmien 7 xhur biss. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol is-Segretarju Parlamentari Anthony Giusticelis qal li l-proġett se jara investiment ta' 247 miljun euro oħra fuq medda ta' 10 snin. Spjega li 72% tal-kmamar se jkunu għall-anzjani b'dipendenza għolja u l-qbija se jkunu mamra għal persuni bid-demenzja. Waqt it-tqejjid tal-ewwel ġebla l-perit responsabbli mill-proġett Darren Xiberras qal li l-binjiet il-ġodda nbnew fuq medda ta' 33,500 metru kwadru. Il-proġett jinsab fi stadju avvanzat ħafna, 85% tal-kostruzzjoni tinsab diġà lesta bħala bini, għandek 70% tas-servizzi huma lesti wkoll u għandek il-finishes u elementi oħra li jinsabu fi progress avvanzat ħafna. Il-kap eżekuttiv tar-Residenza Josiane Cutajar fissret dan il-proġett bħala ħolqa minn katina ta' proġetti f'San Vincenz. Spjegat li l-binja l-ġdida se tkun mamra b'apparat tal-aħħar teknoloġija. Dr. Cutajar qalet li permezz ta' din l-estensjoni l-kapaċità u l-operat ta' San Vincenz kważi se jirdoppja. Ħajkunu qegħdin f'dawn is-swali li l-finishing tagħhom ħajkun state of the art li fil-preparamenti li qegħdin nagħmlu bħalissa ħanassiguraw li tingħata l-istess livell ta' kura bħal is-swali eżistenti li għandna San Vincenz, jiġifieri livell ta' kura għoli u li ħanaraw ukoll li jiġu osservati u li nkomplu nippromovu il-kwalità ta' ħajja għall-anzjani ġewwa pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Giusticelis qal li b'dan il-proġett massiv se jindirizza l-lista ta' stennija tal-anzjani li għandhom livell ta' dipendenza għolja u ma jistgħux jibqgħu jgħixu fil-komunità. Dawn il-binjiet, 4 binjiet kollox, ħajkunu qegħdin jippreparaw il-pajjiżna ħtiġijiet tal-anzjani b'dipendenza għolja. Aħna nafu illi deħlin fl-iktar perjodu fejn il-cohort ta' 60 plus ħajkun l-ikbar. Diġà qiegħed 19% tal-popolazzjoni u iktar ma jgħaddi żmien iktar dan in-numru se jiżdied. Huwa żied jgħid li bħalissa għaddejja ħidma fuq il-ingaġġ ta' professjonisti u ħaddiema minn speċjalisti u konsulenzi fil-ġerjatrija għall paramediċi għall-infermiera u carers. B'kollox se jkun hemm ma' 600 ħaddiem fosthom 120 infermier u 250 carer, flimkien ma' konsulenti, tobba u paramediċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.